Antonella Bella jsemmilkom u jagħtikom merħba l-programm numru 109 mis-sensiela botta u risposta. Nistednukom biex tinaqdu magħna l-din il-sija u kwart li ġejja li xħajkolna bħal-soltu diversi argumenti x'niddiskutu. Argumenti illi ser nintroduċukom magħhom permezz tal-innam sertana Jani Karapinet li ser tgħidilna ftit x'inhuma t-temi li sejrin niddiskutu fil-programm tal-lejla. Temi ewlenin għal-programm tal-lejla. L-ewwel ħarba fil-klassifika mir-rivali Floriana u Valletta. Sliema Wanderers jagħtu l-ewwel telfa liċ-Champions. Il-monotonija tirbaħ bejn Juventus u Milan. Grazzi Janika, hemmhekk tal-introduzzjoni tiegħek għall-programm tal-lejla nfakkurkom li qegħdin live għal daqstant kull min jixtieq jgħid tiegħu jista' jagħmel dan permezz tal-kummenti li għandna fis-sezzjoni tal-Facebook Live li għandna miftuħa bħalissa kif qegħdin taraw għandna diversi uċuħ familjari li l-lejla qegħdin jinaqdu magħna għal dan il-programm. Qabel xejn, Karl Parnis, il-mistieden residenti, nsellimlek Karl. Buonasera lilek, buonasera l-Joshua u buonasera speċjali l-ħabib tiegħi u mentor Clinton Boħaġar. Il-lejla ħan iżvela sigriet. Napprezza ħafna Clinton isegwina u dejjem jibgħat li xi kumment u jinta dan napprezza ħafna li għandi bniedem bħal dan qed jagħtini ċerti pariri u tips u ta' dan jinnejlu grazzi u nħossni onorat. Tajjeb ħafna, grazzi wkoll lejla Clinton, Clinton Boħaġar ġurnalista One Sport li lejla qed jingħaqad magħna flimkien ma' Joshua De Battista, korrespondent ta' TVM Sport, nixtieq nirringrazzjakom tal-li lejla qegħdin magħna. Clinton u Joshua u grazzi wkoll lejla Clinton tal-li wkoll issegwina u tas-suġġerimenti deni illi tatina kif forsi innotajtu fl-ewwel parti tal-programm ser nitkellmu fuq dak kollu li ġara fit-tmiem il-ġimgħa li għadda fil-kampjonat Jowħelt Malta Premier. Imma qabel ma nibda xtaqt nagħmilha fiż-żejr. Illum ilħaqna s-7500 follower fil-paġna tagħna l-Kamra Sportiva għal daqstant l-ewwel nett nixtieq ngħid proset u grazzi lill-kumplament ta' sħabi il-Karl, il-Roberto u l-Joseph se jnaqdu man aktar tard, il-tim tal-production, Mark Schembri u James Side, il-tim tal-Formula 1 ukoll, Andrew Zarb, Wayne McCallef, Daisy Tabone u Liljani Kalennam Sertana tal-li ukoll bis-saħħa ta' l-effert illi jagħmel kulħadd wasalna għal dan it-tragward u wkoll grazzi lilkom is-segwaċi tagħna illi tibqgħu isseguna. Imma biex nibdew nitkellmu naqra fuq il-suġġett, l-ewwel suġġett li għandna għall-programm tal-lejla, Jowħelt Malta Premier League, riżultati ta' 8 ġurnata, qegħdin tarawhom ukoll fuq il-grafika, Hibernians xej Floriana wieħed, Mosta 3 Gżira United 4, Naxxar Lions xej Valletta wieħed, Sliema Wanderers 2, Hamrun Spartans xej, Tarxin Rainbows xej, Marsa Xlok 2, Zabbar St. Patrick xej, Birkirkara 2. Klassifika fit-8 ġurnata, Floriana 19, Valletta 18, Hamrun Spartans 15, Hibernians Sliema Wanderers 14, Birkirkara u Marsa Xlok 13, Zabbar St. Patrick u Gżira United 6, Tarxin Rainbows 5, Naxxar Lions u Mosta 4. U biex nieħdu nibdew nitkellmu naqa' fuq dan din it-tmiem il-ġimgħa li kellna qabel ma nidħlu fid-dettall fuq il-logħbiet, Karl, forsi nintroduċu naqra s-suġġett. Rivali maħruba fuq quddiem fil-klassifika, Floriana u Valletta, rivali fin-naħa t'isfel tal-klassifika Mosta u Naxxar. L-ewwel kummenti fidej Karl, u mbagħad nieħdu l-ewwel kummenti minn Clinton u Joshua. Mela, jiena lija waħda mill-isbaħ sorpriżi li għandna dis-sena fil-kampjonat huma t-tim ta' Valletta. Tgħidli għalfej huma sorpriża lik. Huma sorpriża mhux kombinazzjoni minħabba l-fatt ta' min jikkunsidra li daw għamlu staġun fil-first is-sena l-oħra. U kulħadd jaf, speċjalment dawk labu l-futbol, li bejn il-kampjonat tal-Premier u l-kampjonat tal-First hemm biss. Ġifieri il-belt huwa xi ħaġa sabiħa qed issir realtà sabiħa tal-futbol għax ta' min jinnota li daw
Ifhem wara li kellhom staġun diżappuntanti telaw bil-kbir u għedin ngħidlek jiena l-ewwel kont ċem sot niddejjaq li ninħeba wara subajja, kont ħassejt li ftit ċettiku jekk jagħmluwix mal-ewwel sitta. Biss ngħidlek wissa jkunu challengers imma ngħidlek post l-Ewropa ħajkunu qed iħabtu l-bibsew. U mbagħad għandek ifimni għandek għalkemm Hibernians rebħu l-FA Trophy fl-aħħar tal-istaġun. Qed inħoss li dis-sena qegħdin aħjar mis-sena l-oħra u ta' min jinnota ħaġa dat-tim. L-inġeris li kellu. Kull lob u ma tgħidx inġeris daw ġalhom xi plejer sekonda linja kif jgħidlek Italjan jew plejer ġalek Jurgen De Gabriele li huwa attakkant prolifiku anke tat-tim nazzjonali Malti. Il-goalkeepers, ġifiri, ejjaw naraw l-istampa kollha. Il-Ħamrun saret realtà sabiħa mhux f'Malta biss, imma fl-Ewropa. Il-bija s'issa li ddeżappuntawni ftit jiena kienu bil-Kirkara. Il-bija Furjana kellhom tim mhux ħażin u komplew għaddejjin ġifieri bir-ritmu li derrewna bih l-aħħar staġuni. Ngħidlek sliema ħirġin mill-qoċra u ngħidlek li d-darba Pirsa jiena għalija Pirsa huwa fundamentali ma nafx kif il-Ħamrun ma rnexxilhomx jaslu miegħu, imma kif rajna l-bieraħ Pirsa kien determinanti fir-rebħa stimiża kontra ċ-Champions Maltin. Ifhem, tarxin Rainbows minix nistenna ħafna minnhom. Ngħidlek x'ma ġara xinna x-xahar is-sena l-oħra jaf jiġri din is-sena u il-bqija ħażabbar ukoll ngħidlek jiena pretendejt ħafna iktar minnhom imma xejn. Dak il-kummenti ħalli nħalli xi ħaġa għall-kollegi tiegħi wkoll. Mela, wara dik l-introduzzjoni min-naħa ta' Karl nibdew nitkellmu fuq il-lobby talix nofsija alloka tal-kampjonat Premier mal taddi. Clint, ir-riżultat tal-ġimgħa fil-fema tiegħi Sliema Wanderers Ħamrun Spartans. Sliema Wanderers li ġew minn telfa kera ħafna kontra Nashar Lions imma taw risposta tajba bl-ewwel telfa billi taw l-ewwel telfa staġjonali lil Ħamrun. Nasa dan it-tant sakemm Clint qiegħed jixel il-mikrofon għandna wkoll messaġġ mingħand Glenn Karwana illi qed jgħidilna Forza Valletta City. Glenn Karwana supporter tal-Belt żgur li ħa pjaċir bil-kummenti illi taħ Karl. Mela. Mela, sepp suppost rajt issa. Iva Clint, qed nisimgħuk tajjeb. Nsellmilkom. Grazzi Antonello tal-istedina, nsellem il-Joshua u nsellem lil Karl. Jiena naħseb meta wieħed janalizza irid ipoġġi l-istampa kollha ċara qudiemu. Jiena fil-waqt li ħadd pjaċir kif nazzarda ngħid il-poplu sportiv Malti ħadd pjaċir bil-Ħamrun li tikkwalifika. Però llum il-ġurnata qed nesperjenzaw kważi xenarju surreali. Xenarju surreali ġifieri intom titkellmu ħafna fuq il-Milan, fuq ir-Roma, fuq il-Juventus, ma tkom tgħidu fl-introduzzjoni Juve u Milan kemm kienet boring, eċetera, eċetera. Però aħna l-erba' imdorrijin jekk Antonello jżomma l-Inter u hekk Karl jżomma r-Roma. Lil-ħamis tara r-Roma jilagħbu fil-Conference League jew fl-Europa League u s-sibt jew il-ħadd tarahom jilagħbu fil-kampjonat. L-Inter, l-istess ħaġa ġex skużani ma nafx ma min iżomm. Apparti lokalment imma dak nħalluh sigriet bejnietna. Għalina hija norma li l-Inter tila f'nofs il-ġimgħa u fil-weekend nerġgħu narawha mar-Roma l-istess. Nsegwi l-United x'in insegwi l-United. Però li konna tim Malti
il-ħamis jilgħab fl-Ewropa. Wara l-logħba baqa' ġej Malta. Wasal Malta fis-6 ta' filgħodu. U jumejn wara li terġa' jibda jaħdem fuq kompetizzjoni oħra, livell ta' futbol differenti. Hija xi ħaġa sabiħa ħafna l-futbol Malti, però fl-istess ħin surreali għax maħniex imdorrijin biha. U jien antiċipajt illi ħamru ser ikollhom dawn id-daqsxejn ups and downs għaliex ikollok kemm ikollok skwadra, ikollok kemm ikollok players tajbin, ikollok kemm ikollok coach kwalifikat u tajjeb. In-nukleu tal-qafas tal-players tal-iskwadra tal-Ħamrun jiena xorta nibqa' nemmen hija bbażata fuq il-players Maltin. Bonello, Kaminzuli, Marcellina u l-kumplament Bong u players oħra li għalija huwa l-backbone is-sinsla tat-tim. Maħniex imdorrin, jgħid kulħadd. Issa vera bħalissa għandna flus tal-obit tal-Premier, il-tlieta, l-erba, l-ħamis, is-sibt, il-ħadd prattikament tkun ħafna l-obit xulxin, però l-livelli huma differenti. Li tmur minn Kordin sa ta' Qali, qed nitkellmu fuq kwart 20 minuta karozza. Li tmur il-Polonja, maħniex nitkellmu fuq 20 minuta karozza. Ġifieri dal-iscourage naħseb illi mhux xejn lil Ħamrun fil-pożittiv għaliex kieku jien nkun partitarju ta' Ħamrun, kieku jien nkun amministratur ta' Ħamrun. Nippreferi li nilab kif qegħdin għaliex naf li kif inhu l-format tal-Kampjonat Premier għad għandhom iċ-ċans illi f'Jannar jirranġaw is-sitwazzjoni. Issa biex ma niftehemx ħażin, Ħamrun mhux qegħdin l-aħħar, Ħamrun qegħdin ma ta' fuq. Jiġifieri qed jirnexxilhom jiġġagiljaw bejn iż-żewġ kompetizzjonijiet li għandhom. Jiġifieri jiena nemmen li l-għand tal-Ħamrun huwa m'għandix dubju li ġu mal-ewwel sitta din l-ewwel fażi, m'hemm xejn garantit s'issa, però naħseb hemmhekk ħajkunu imma l-ewwel sitta, eventwalment kif jiġu għassijun, għax inti tiġi mal-ewwel sitta, mbagħad għandek tieni parti li kapaċi jispiċċawlek l-ewwel, kapaċi jispiċċaw it-tieni, kapaċi jispiċċaw it-tielet, il-Ħamrun kapaċi jispiċċaw is-sitta wkoll, imma mbagħad għandek it-tieni fażi tal-kampjonat li hija replika tal-ewwel parti u kif nafu ġara s-sena l-għaddiet, Ħamrun jagħmluha mal-ewwel sitta bil-ħniena fl-ewwel fażi, jagħmluha mal-ewwel sitta fit-tieni fażi bil-ħniena, eventwalment rebħu l-kampjonat. Sliema huwa tim illi minħabba l-akkwisti kbar illi saru, kulħadd stenna aktar. Però l-bieraħ kombinazzjoni fil-programm l-argument kelli mistieden il-President ta' Sliema, Keith Perry, u għadda kumment interessanti ovvjament. Mhux kellu jgħidu Keith kulħadd rasu fuq u bħal issegwu intom, ġifieri jekk Sliema ramaw, il-Belt ramaw, il-Furjana ramaw, il-Ħibs ramaw, ġifieri m'hemmx tim illi llum il-ġurnata qed ngħidu isma' ħajħorġu minn hemm l-ewwel il-Furjana u ħansemmi lil-Mostra u n-Naxxar li qegħdin fl-aħħar u ħajkollhom walk in the park. Insewa. Karl qal Naxxar skapulaw is-sena l-għaddiet, dis-sena forsi ma jirnexxilhomx jiskapulaw xi ħaġa on those lines prova jgħid Karl. Però jekk wieħed isegwu dak li għamlu Naxxar, kważi jiena ngħid li l-pożizzjoni li għandhom ma tixxaqilhomx għaliex qed naraw il-barranin tagħhom qed jistatiljaw. Ejja ninsew ironikament iż-żewġ timijiet li hemm l-aħħar il-Mostra u n-Naxxar huma ż-żewġ timijiet li taw telfa lis-Sliema. Eżatt. Kemm il-Mostra u kemm in-Naxxar. Ġifieri naħseb għadu prematur ħafna. Ovvjament aħna bħalissa qed nieħdu ritratt, snapshot ta' sitwazzjoni. Qed nitkellmu dak pas-surveys. Ġifieri kif inhi s-sitwazzjoni bħalissa dik il-verità. Il-klassifika dik li snapshot tal-mument. Furjana l-ewwel, isfel għandek il-Mostra u n-Naxxar. Dik il-verità. Kapaċi nkunu qed nitkellmu ġimgħatejn tliet oħra, erba' oħra, u s-sitwazzjoni tkun differenti. Kapaċi n-Naxxar u l-Mostra ma jibqgħux hemm fuq, kapaċi l-Furjana ma jibqgħux hemm isfel. Ejja ma naġux tifhimuni x'ħalin ta' ġim ġiet nipritka, però m'hemmx distakk enormi ta' punti li tgħid hemm tim b'rasu mistrieħ, jew hemm tim lest. Jiena nazzarda ngħid u nikkonkludi hawnhekk biex inħalli ovvjament lilkom tmexxu d-diskussjoni, illi kif kellna s-sena l-għaddiet, u kważi din is-sena ħatkun għar, ħajkonna il-5, is-6, is-7 u 8 post, 4 timijiet ġo xulxin
u ma nafux minn ħajkunu dawk it-timijiet għaliex għandna lil Birkir Kara, għandna lil Marza Xlok, għandna lil Hibs, possibilment ikonna xi wieħed bej Żabbar u Gżira, qed nantiċipa li labuha jekk ikunux mal-ewwel sitta jew mal-aħħar sitta. Jiġifieri kieku jkolli nagħmel daqsxejn minn dak li rajt s'issa, għax kif qed ngħidilkom sa ġimgħatejn li ġimgħa oħra kapaċi sitwazzjoni tinbidel. Naħseb li Florjana, Ħamrun, Valletta u Nazzarda ngħid Sliema magħhom kapaċi ikunu mat-top 4 sa 3 match days oħra. Għax aħna ma ninsewx li 3 match days oħra jinqasmu t-timijiet. Ma rridux ninsew li bejn 7-8 hemm 7 punti diġà, u fadal 9. Ekku, ġifieri, però is-sitwazzjoni hija ġiġurxin, kulħadd jista' jerbaħ ma' kulħadd u kulħadd jista' jitlef ma' kulħadd. Semmejtu n-naxxar ma' Sliema, ħadd ma stenna jgħid xejn kulħadd. Mhux li Sliema titlef, kif titlef. Jiġifieri jekk in-naxxar ta' terba lil Sliema. Jiġifieri għalhekk qed ngħidu, jiġifieri s-sitwazzjoni hija kif inhi, issa biħa l-futbol Malti wara kollox illi lilin mill-kontroversja tal-kampjonat u l-format jgħid kulħadd il-futbol Malti ilu jżid fil-livell tiegħu. Iżid fil-livell tiegħu għaliex qed inġibu barranin tajbin u għax ċertu Maltin għallew il-livell tagħhom ukoll. Joshua, l-ewwel kummenti minn naħa tiegħek ukoll konna qed nitkellmu fuq Sliema Ħamrun, Rocco Pirsha illi milli jidher kien il-plejer li ħamel id-differenza. L-għennet Antonello nsellimlek, nsellem il-Clinton, nsellem anke il-Karl, u grazzi tal-istedija wkoll tiegħek dan il-programm. Le, bażikament naħseb illi tilfu plejer ħamlu Spartans, però ħamlu Spartans bl-iskwadra li għandhom li mhux ħanejt li ma jinħass il-plejer, però rnexxielhom b'xi mod jew ieħor jimlew n-nuqqas tiegħu, però Pirsha bla dubju issa dak li tama Ħamrun bil-mod il-mod issa qed naraw ma' Sliema. Il-bira kien fundamentali ħafna, infatti intażel bħala l-MVP tal-partita, flimkien miegħu il-bira ħoġobna ħafna l-bira kont hemm preżenti wkoll jiena. Ħoġobna ħafna Eddie McGovern, qed ikollu wkoll kampjonat tajjeb, forsi ma tantx forsi f'dak li jkun forsi jiffoka ħafna fuq, forsi aħna mmorru l-attakkanti jew anke għal midfielders iktar avvanzati, però Eddie McGovern il-bira kollu wkoll partita tajba ħafna. U Nazzarda ngħid jekk nitkellem fuq Sliema Ħamrun, il-bieraħ tattikament Paul Zammiti rnexxielu jqaxxar il-partita. Bażikament mbagħad ukoll tim ta' Ħamrun kellu dik it-tkeċċija ta' Smajlagic, mbagħad il-partita żgur manage Ħamrun Spartans biex jirnexxielhom iġibu xi ħaġa. Fit-tieni taqsim ovvjament il-coach Modica daħħal saħansitra 4 players biex ovvjament jipprova jikseb ir-riżultat anqas il-punti u jevita l-ewwel telfa. Però l-bira ħrajna l-Sliema li naħseb li bqajna għaddejjin, iktar kont naħseb li Sliema jkabbar riżultat fil-li ħamlu Spartans jitlu iktar fil-partita. Però ħamlu Spartans ma jfissirx għax tilfu l-bira hija traċedja, ħamlu Spartans ikollhom staġun tajjeb ħafna, ħamlu Spartans li qed jirnexxielhom ukoll jiena lija s'issa kif qalu wkoll tajjeb kemm Clinton u kemm Karl qed jirnexxielhom ukoll jibbilanċjaw bejn kemm fadal bejn il-conference u bejn il-kampjonat għandhom skwadra twila. U naħseb li li xorta minn Ħamrun fadlilna x'naraw u anke fl-Ewropa nemmen jibqa' ħajġibu xi punti żgur għax bil-wirja li jagħmlu Bajagiellonia malkemm tilfu kienet wirja verament kbira, wirja li tagħmilna gburi bħala Maltin ukoll. Eżatt. Antonello, forsi nista' nsir xi ħaġa ma importax fuq għal Joshua. Ħanżid fuq semma l-Eddie McGovern, Eddie McGovern naħseb qed ikollu wieħed mill-aqwa staġuni s'issa ma' Sliema u qed naraw anke mat-tim nazzjonali Malti, prattikament is-siġil appostu u qed naraw anke l-pożizzjoni tiegħu tinbidel minn ħin għal ħin waqt il-partita u qed ikun effettiv ħafna. Il-bira kruċjali wkoll għaliex ħadd minnha ma semmija bejn il-assi ta' Sliema kien hemm Kelvin Agu hemmhekk minflok Rashid Altumi. Rashid Altumi li kien sospiż, Rashid Altumi fl-opinjoni li tiegħi naf li huwa goalkeeper, wieħed mill-aqwa goalkeepers Maltin li għandna fil-pajjiż, però s'issa kienet ikun daqsxejn shaky bejn il-assi ta' Sliema. Il-bieraħ kont sorpriż bil-goalkeeper Agu li l-istaġun li għadda ma ninsew ġan huwa goalkeeper ta' 20 sena.
m'għandux iktar minn hekk. L-istaġun li għadda kien il-numru wieħed bejn l-assi taslima. Ilu melab lob kompetittiv prattikament minn Mejju li għadda u l-biraħ ħareġ u għamel logħba kif jgħid il-Malti ta' kiesaħ. Ma kienx l-aħjar plejer tal-logħba għaliex però kull darba li kellu ġim sejjaħ biex jagħmel saves tajbin, għamel saves spettakolari li kapaċillum kieku qed nitkellmu fuq sitwazzjoni u riżultat differenti. Għaliex kien hemm possibilità ta' Ħamrun imorru fil-vantaġġ u salvaħħom u kien hemm possibilità li saħansitra jġibu droħ il-Ħamrun u ma ġabux. L-aħħar ħaġa Joshua nħalli fidejk. Paul Zammit inti qed 10 logħba, 10 il-logħba b'mod sempliċi ħafna, wara kull ħabbra ta' ngħid sempliċi m'iniex coach, però iffolla nofs il-ground Paul Zammit u letteralment ma ħalla l-ebda plejer ta' Ħamrun jimmanuvra jew mexxi nofs il-ground u hemmhekk fejn intrebħet. Il-logħba intelligenti biżgħet Paul Zammit illi fit-tieni taqsim ma kien jaf li għandu plejer anqas, naħa l-oħra l-Ħamrun, ħareġ plejer li huwa veloċi, qed nirreferi għal Mamadou Bach, l-akkwisti l-ġdid li ħadu mingħand Zurriq fis-sajf illi għata u prattikament kull darba laqbad il-ballun beda jħarbat id-diviża ta' Ħamrun. Il-partita spiċċat b'xejn, però setet faċilment spiċċat 3 b'xejn. Sewa mela, ħalli nitkellmu naqilbu nara diskors u nitkellmu fuq logħba oħra għal anke x'għandna xi messaġġi li daħlulna fuqha. Hibernians xejn, Florjana wieħed. Florjana li rabħu l-logħba tal-ġimgħa tista' tgħid kontra Hibs illi għadhom mifnija bl-inġeris u domanda li daħlet ilna minant Mark Kembri qiegħed jistaqsi x'taħsbu li jonqoshom Hibs minkejja l-inġeris eżistenti. Clint, ħanibnuħu kumment minn għandek u minn għand Joshua u mbagħad Karl jalaq fl-aħħar. Ismani, Hibers kienu f'sitwazzjoni ħafna għar. Nibdew il-pozittiv għax jennu biex nara t-tazzek tara mimlija mill-levojta. L-akbar acquist fl-opinjoni tiegħi ta' Hibernians huwa Andrej Kembri. Skużani, Andrea Ġus. Hawnhekk insellem lill-assistant coach li kellhom is-sena li għaddiet, Ryan Pulis, li fl-opinjoni tiegħi huwa wieħed mill-aqwa coaches għal-mod ta' kif jaqra l-logħba. Però Andrea Ġus titihom xi ħaġa differenti fl-opinjoni tiegħi lil Hibernians, bniedem fl-opinjoni tiegħi intelligentissimu u qed naraw joħroġ l-aħjar tal-plejers li għandhom. Intom semmejtu l-Jurgen de Gabriele, ma jżerx ikun jara wkoll. Player offensiv, player li jikrea ħafna, illi sfortunatament weġġew ukoll. Is-sitwazzjoni tal-goalkeepers manage. Però minn dan kollu, Hibernians mhux qegħdin hemm isfel da. Qegħdin hemm fuq ġifieri il-mistoqsija jien nagħmilha bil-kontra. Meta Hibernians ikunu bl-aqwa potenzjal tagħhom, meta Hibernians ikunu bl-aħjar skwadra tagħhom, meta Hibernians ikollhom il-plejers kollha dispożizzjoni tagħhom, ħanaraw iktar għaliex pereżempju jiena plejer li joġobni ħafna huwa dal-famuż Vilela. Ma tantx joħroġ għaraq waqt il-partita, għax mhux xi wieħed li jiġri u ma jaqafx, però l-mument li ġi l-ballun saħħ, l-iktar ħaġa importanti hija li jitfa' l-ballun fix-xibka. U għet jgħamela, ġviri. Minkejja m'għandhomx l-aqwa skwadra ta' dawn l-aħħar sin Hibernians, però xorta qed nara din l-iskwadra aħjar mill-iskwadra tas-sena l għaddiet. Aħjar mill-iskwadra tas-sena l għaddiet. Jekk panduru fuq Florjana being li kienet l-istess logħba, qegħdin l-ewwel, però m'iniex konvint bil-prestazzjonijiet tagħhom. Jiena l-bieraħ fil-programm għamilt mistoqsija, u forsi hawnhekk nistgħu niddiskutuha wkoll. Coach Portugiż. L-element ta' futbol sabiħ forsi qed jintesa l-importanti li jiġi r-riżultat. Ġifieri jista' jkollna sitwazzjoni l-Florjana jibqgħu jerbħu, wieħed b'xejn, 2-1, 3-2, b'riżultat viċin,
imma r-riżultat li jasal. Ir-riżultat li fl-aħħar mill-aħħar aħna ġimgħatej tliet ġimgħat oħra ma ngħidux. Ara rebħu b'xejn. Ħadu 3 punti. Issa kontra dak, kontra li ħorru kif ħadhom 3 punti. Għalhekk ġifieri kapaċi dan huwa stil ta' dan il-coach Portugiż li għadu naraw in the long term, però intom bħali ta' fuqhom il-coaches Portugiżi jisu il-fancy football b'xi mod qed jispiċċa l-importanti li jiġi riżultat. Minix ngħidlek fil-każ tal-coach ta' Florjana, però s'issa dik l-impressjoni li tani wara tmien logħbiet. Rajnihom labu lob sabiħta biex ma ninftihemx ħażin, però kien hemm logħbiet oħra illi jkun kuntent bil-wieħed b'xejn, tibqem il-partita, fimt? U jirnexxielu iġibu r-riżultat. Għal kontrarju pereżempju ta' Sliema, li tkun wieħed b'xejn minn fuq, jew tkun tnejn wieħed minn fuq u ma rnexxielix iżżomm ir-riżultat. Ġifieri hemmhekk tara mbagħad pereżempju qed insemmi l-Sliema għax semmejnihom qabel ta' ġifieri. Però hemmhekk tara kif ma ninsewx li ġifieri Florjana bidlu il-barranin kollha mhux xejn, bidlu l-barranin tal-iskwadra kollha mister żball plejer wieħed ħallew. Plejer minn tas-sena ġifieri mhijiex xejta li tibda mill-bidu, però din ovvjament jiena waqqafni Antonello x'nibqa' għaddej, però din hija sitwazzjoni li ma nifhimha qatt jien. Aw Malta inbidlu t-timijiet darbtejn f'kull staġun, inbidluh fis-sajf u f'jannar nerġgħu nbidluh. Prattikament it-tim ma tarfux minn sena l-għaddiet li fil-Maltin li jisom ovvjament għandhom daqsxejn iktar stabilta u jibqgħu fejn ikunu. Eżatt, Joshua, forsi m'għandekx kumment ġiżid u Karl ukoll rigward din id-domanda li saqsina Marek. Mela, le, bażikament li kont Forsi sajt ewwel kumment fuq il-logħba parentesi. wkoll. X'inhija? Skużani. U forsi wkoll xi kumment fuq il-logħba ta' nhar il-ġimgħa kif qegħdin fiha. Le, bażikament li kont se ngħid l-ewwel ukoll is-save bill fuq il-partita l-oħra, is-save bill jagħmel ukoll il-goalkeeper turi kemm kellu partita tajba Agu eżattament fil-bidu fuq il-daqqa ta' Smajla ġiet minn is-seqsba kienet. Le, bażikament fuq Hibernians u Florjana naqbel ma' Clinton ħafna li mhumiex qed juru dak il-fancy football però r-riżultat jasal. Però li qed ninnota ħafna minn Florjana li qed ikollhom ukoll fl-istess partita, infatti rajniha wkoll ma' Hibernians li filli jkollhom ritmu veroli, filli f'daqqa waħda ir-ritmu jerġa' jaqa'. Rajthom ħafna jiena stop and go il-Florjana fis-sens illi jkunu l-aħjar tim fil-pitch, però ġieli jagħmluha jibrillaw, speċjalment ġaħ li verament qed ikollu staġun impeccabbli li jkompli mal-veloċità tat-tim. Fl-istess ħin tara din taqsima ta' Florjana fejn prattikament ikunu qed jirriskjaw ir-riżultat, imma r-riżultat iġibuh xorta. Jiena niftakar ukoll fl-antik ilu ħafna fi żmien Ġasmon Zarafa Valletta kienu għamlu kampjonat, kienu rebħu il-kampjonat imma mingħajr ma jibrillaw, imma r-riżultati bdew jiġu. Differenza tal-gols, Joshua, tirbaħ b'xejn u tirbaħ b'xejn xorta l-istess. Ġifieri jaf tkun is-sigrit ukoll ta' Florjana dan l-istaġun u ngħidwa kif kulħadd jaf ukoll. Ovvjament ħadd m'għandu dritt kampjonat ma jkunx fil-ground, però Florjana issa about time naħseb ilhom dejjem hemm u qatt qed jaslu, diġà għamlu sentej li bażikament il-kampjonat kien f'idejhom l-istaġun li għadda kienu gowl il-vot u erba' jekk ħammorru ovvjament l-iktar waħda li jibqgħu jiftakru il-Florjana dak il-5 xejn li tilfu ma ħamru mbagħad li qabel. Ġifieri dik naħseb kienet l-ikbar weġġa u naħseb it's about time li Florjana jollu dan. Għadu fuq il-mejda. Tal-Covid. Dak iż-żmien il-coach ministeriż mal kien potenza għandek. Il-potenza dak kien. Però isma' mbagħad wieħed ma rridx jinsa relevanza ta' Florjana għaliex dar huwa argument, badna l-beraħ waqt l-argument ukoll. Ġifieri irdu noqogħdu attenti għaliex jien bħalkom hemmhekk kif daw ma jerħu qatt. Però jew ma ninsewx 4 snin ilu daw kienu f'xifer li ġi relegati, da. Kampjonat. Daw kienu punt wieħed biss il-bot mir-relegazzjoni. Ovvjament hawnhekk tittat mertu kbir il-President tagħhom, Johan Sajt. Jgħid kulħadd, ovvjament forsi mhux maħbub minn kulħadd, da ma tistax toġob l-Alla u x-xitan kif jgħid il-Malti. Però fl-4 snin li ilu President, żamm il-klabb, żamm it-tim mhux biss relevanti, imma qed jiċċellenġja l-onuri. Ġifieri
Issa ovvjament ma waslux, taf kemm għandna clubs, ma rridx niftaħ Pandora's box, imma pereżempju l-Arsenal mhux dejjem hemm kienu. Hemmhekk u ma rebħu xejn, jiġifieri kapaċi il-Liverpool qabel dew iddominaw għamlu 8 snin, on and off. Jiġifieri da tiġri kullimkien fid-dinja, mhux nissimpatizza ma' Floriana, ma qed inkun realistiku tas-sitwazzjoni da tim klabb wieħed biss jista' jerbaħ, tim wieħed biss jista' jerbaħ. Sewwa jiġifieri issa jiena nibqa' ngħid biex terbaħ lokalment. Issa forsi jiena daqsxejn stramp. Imma biex terbaħ lokalment, jiena nemmen nirid ikollok coach Malti u l-backbone tat-tim, essenzjali tat-tim, irdu jkunu players Maltin. Din hija proven fl-opinjoni tiegħi ta' l-żawri illi ħallik mal-Ħamrun, però f'dawn l-aħħar snin kull klabb Malti li ħall kampjonat fit-tmexxija dejjem kien hemm coach Malti. Is-sena għaddiet Winston Muscat. Ta' qabel żawri issa tgħidlix ta' Floriana ta' Potenza għax jien kważi nies bħal Potenza, nies bħal Mark Miller, nies bħal Branko Nesevic, nies bħal Giovanni Tedesco. Ilhom hawnhekk. Qed tifhem x'qed nipprova ngħid, jiġifieri mhux għax nissalaw Malta inti Malti, imma il-fatt li jkollok jiena li Branko Nesevic, il-ħaqtu jilagħbu Malta u coachaw Malta. Futbol Malti jafu sew. Naħseb l-aħħar coach bana għana li rebaħ il-kampjonat kien Sandera 4 snin ilu. Meta ħallik mal-Ħamrun Branko Nesevic jiena lija bħala coach Malti kif qed ngħid. Ma xered ngħid meta jkun hemm nukleu ta' players Maltin, u din hija mhux qed ngħidlek il-barrani ma jagħmlux id-differenza. Però il-krema tal-belt fit-2000 kienet krema ta' players Malti. Meta Birkirkara ħadu players Malti biss, players mill-lokal ġeneralment. Gilbert Stefan Gilio. Dik qed tispiċċa. Però jiena lija il-forza ta' Ħamrun jgħid kulħadd dejjem kienet il-players Maltin li kellha. Jiġifieri f'dawn l-aħħar 4 snin narawhom jiddominaw. Jgħid kulħadd, għalija jibrillaw fit-tim tal-Ħamrun. Henry Bonello u Joseph Mbong, illi jgħid kulħadd, issa kemm semmejna barranin. Jiena naf aġenti jiġu għaw Malta, sallum il-ġurnata, isegwu l-Joseph Mbong. Kważi ħankun forsi daqsxejn bombastiku bli ħanejt, imma li kieku Henry Bonello naħseb għandu 5 snin inqas milli għandu. I'm sure li qed jilgħab f'kampjonat barra minn Malta. U Clinton jekk nista' nżid miegħek ukoll naħseb li ffortunati biżejjed illi Ħamrun din is-sena Henry Bonello qiegħed forma mill-aqwa. Joseph Mbong qiegħed forma mill-aqwa jgħid niftakar il-gowl li skurjaw il-Ħamrun kontra Żalgiris, il-gowl bellezza li jagħmel li mbagħad minn hemmhekk għajna r-rimonta fejn Ħamrun prattikament dik ir-rebħa b'dik il-kwalifikazzjoni waslu sal-grupp. Jiġifieri jiena naħseb bħalissa Ħamrun ġiethom ukoll kif bħal kollox, u inti ikollok tinbsabtu, inti meritak, jiġifieri għax jekk inti tilab tajb u terbaħ u jirnexxilek tiskurja, jirnexxilek terbaħ u tibqa' tagħmel is-suċċessi, però kif jgħidu wkoll naqra fortuna raw nulem, irnexxielhom ukoll Bonello jiena lija l-gwirja li jagħmel anke kontra Jagiellonia, jalla jagħmel nhar l-erba' kontra l-Olanda, ġifieri nhar ħamis kontra l-Olanda. Għax bħalissa Bonello jiena lija numru wieħed bla dubju ta' Malta għalkemm qed jikber imma bħal imbit. Mela, Karl, Kien hemm domanda hekk ma jimpurtax ta' Mark. Kien hemm mistoqsija ta' Mark Xkembri. Eżatt, x'inqoshom ħibs minn kien injuries assistenti. Mela ara, ħibs jekk dis-sena ma ġithom xi ħaġa sura ġithom sura. Huwa il-forward jitfa' ġewwa. Kien ilu ma jkollna naħseb forward dan it-tip, il-ħibs. ħammur ħafna lura fil-passat minn mindu kellna l-Karzakkaw. Ħanġi naqtallaw, nfakrek fejn li hemm mifsud. Ukoll, imma Darren Sherry, Cohen. Tarabajk, tarzbien, qed insemmi. Tarabajk. Però tinsewx Karl huwa avanzat iktar fi żmien minna, ġifieri iftakarhom dak il-plejers, aħna ma niftakarhomx.
Għala u koll, il-veredat nejdu Għalena ċajta mjagħja. zakkaw Joshua ma jiftakrux. Antonello Le, daqsi. niftakru nżakkaw. Antonello jiftakru. Ma ftit zaħira. Iktar tiftakar kif qed ngħid l-Adrian Mifsud, il-Cohen, il-Terence Sherry. Sew nżakkaw, sew il-ġorġ Imma jien nara, all right, mela, ħanerġa forsi nirrifrejzja u nippolixja. Mela. Għamiltu osservazzjoni tajba mela li jinti Clinton. Fej semmejt li da bla sforz imma jtfjaw ġewwa. Qed tifhimni? Għal-filela. Per eżempju, jiena mhux sa nsemmi lil Cohen hekk għalfej, għax Cohen kien poeżija fil-ground. Cohen ma tgħidx meta qed ngħidilkom inżakkaw, ġifieri dak it-tip li il-ġirja. Imma il-ballun jasal fix-xibka. Meta mbagħad ħansemmu, pereżempju, kellek Adrian Mifsud. Ukoll dak tampari. Adrian Mifsud ukoll kien hemm dak l-element li jsib ix-xibka, ma mhux bħal dawn qishom bħal zakkaw u bħal ma semmejn issa. Ġifieri, il-ħibs naħseb li kieku ix-xorti daħqed iktar ngħidlek jafan l-aktar punti. Biss. Kulħadd ġara, kulħadd jaf ġara s-sena l-oħra, il-ħibs kienu f'mal-ewwel sitta. Inbidel ir-riżultat u spiċċaw fiż-żona fejn hemm relegation. Amma parti minn hekk imbagħad bwirja mill-laqwa għamlu dawk il-ġixla bit-tnejn tlieta tajbin u l-ħibs ħadu trofi. Ġifieri, pereżempju ħaġa li nerġa' ħanaqba' ftit fuq għamela fuq ħibs huwa daqlija, ġifieri naħseb li skwadra hemm u trid tieħu l-ħin biex tevolvi. Ħaġa li skużawni għalkemm mhux qiegħda fl-iskeda ma xtaqt niddiskutiha magħkom kif qegħdin hawn. Jien pereżempju ddiżappuntat ħafna bħal Żabbar u stennejt ħafna iktar. Ma nafx hekk hawn xi ħadd bħali minn. Naħseb jiena ħaż-Żabbar qed iħossu ħafna jekk mill-istedbal qed ma marsax lok issa il-Marcelo Barros. Dak l-attakkant li bażikament apparti li qed għandhom il-Gambarte li għalija u wieħed mill-aqwa midfielders barranin li għandna fil-futbol Malti. Onestilla ta' Żabbar, Gambarte infatti. M'hemmx dubju. Però naħseb jiena ħaż-Żabbar, infatti rajnihom kontra Birkirkara, dwar kif inhi Birkirkara issa taħt il-coach qegħdin jilagħbu jiena lija stil antik, it-tip ta' katenaċċa li prattikament tistennew l-avversarji u jattakkaw. Żabbar kieku kellhom attenzjoni. Ħan interrompi ftit Joshua, sa frattant vera qed jilabu katenaċċo, ma kemm ilhom li ħadu l-festa dom ma fallewx kolb. Le, vera. Missa rridu narawhom iktar mat-timijiet il-kbar, għal ma jgħidux il-kbar għax mhux qed insemmu kbar u żgħar għax il-kampjonat huwa verament ikkumbattutu viċin. Fadlilhom il-konfront diretti Birkirkara x'inklu. Floriana u Hamrun. Issa, rridu naraw hemmhekk x'ħajjiġri, però Żabbar biex ma niddevjax fuq Żabbar, fil-verità, naħseb li kieku kellhom dak l-attakkant li kien kapaċi anke qed jiġrilhom fil-partita qed ikollhom lob tajjeb imma mhux qed jinexxilhom jsibu x-xibka. Jonqoshom dak l-attakkant li jalqilhom l-azzjonijiet. Ċeas qed ikun tajjeb, però naħseb bħal Barros m'għandhomx. Mela. Opinjoni tiegħi. Fl-opinjoni tiegħi element psikoloġiku ħafna f'Ħaż-Żabbar il-moment li qed isofru gowl qed jiddemoralizzaw ruhom totalment il-players illi mhux qed ikunu jistgħu jirreaġixxu. Naħseb din rajniha tul ħanejt mhux tul it-tmien partiti kollha, ma minn 5 jew kważi 6 minn 8 partiti rajna li l-Ħaż-Żabbar jikrollaw mentalment u psikoloġikalment. U naħseb f'din il-waqfa l-coach Ħaż-Żabbar irid jaħdem ħafna fuq lat psikoloġiku għaliex nemmen li hemm skwadra kompetittiva biżżejjed, skwadra ma tixxaqilix li qiegħda fejn qiegħda, però l-skwadra li tbati biex jiġib ir-riżultati. Mela, nixtieq li nkomplu għaddejjin imma l-ħin tar nistgħu ngħidu hekk u għal daqstant wara dina il-waqfa ta' reklami li ser ikollna l-ewwel qed nirringrazzjaw il-Joshua u l-Clinton u l-Karl ukoll fit-tieni parti ser jidħlu Joseph Magri u Roberto De Brincat biex inkunu nistgħu nitkellmu dwar il-logħba bejn Milan u Juventus illi kellna l-bira filgħaxija. Għal daqstant tat silma fil-każ tiegħi u wara dawn l-4 minuti li ġejjin
Ibqgħu magħna ħalli nibdew niddiskutu Milan Juventus. L-aqwa esperjenza lokali fuq eabet.com. Ingħaqad magħna u irbaħ. Tista' tilgħab fuq għażla vasta ta' Casino Games jew fuq l-isport favorit tiegħek. eabet.com. Dejjem ilgħab b'mod responsabbli. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. eabet.com, l-għażla tal-Maltin, fejn tista' tilgħab u tirbaħ, ingħaqad, iddepożita, biċ-ċans li tirbaħ. eabet.com, dejjem ilgħab b'mod responsabbli. Merħba lura t-tieni parti tal-programm Botta u Risposta fejn flimkien miegħi ma' Roberto u issa ma' Joseph ukoll se niddiskutu l-logħba tal-bieraħ, sejħula logħba bir-rispett kollu lejn kulħadd, bejn Juventus u Milan, logħba li spiċċat fid-dro ta' xejn b'xejn. Qabel xejn ukoll kif qed il-Karl ukoll se nerġa' intenni issa grazzi lilkom ukoll Roberto u Joseph, grazzi l-kumplament tat-tim tal-Kamra Sportiva għal il-tragward illi l-ħaqna ta' 7500 segwaċi l-ħaqniħ propju dal-għodu mat-tokki ta' nofsinhar kif ħareġ l-avviż tal-programm tal-lum. U wkoll għal-paġna bħal mill-Kamra Sportiva u wkoll riżultat mill-aqwa illi ukoll jippremja x-xogħol illi nagħmlu bħala tim. Mela, Juventus Milan.
Ħanħalli fidejkom biex ittuna naqraw tlan ġenerali fuq il-logħba u mbagħad nibdew nitlu fit-temi. Roberto, la kontu home, tibda int. Nsellem lek Antonello, nsellem il-Joseph u nsellem il-daw kollha li segwuna. Jien naħseb kienet logħba tipika ta' Allegri, ġifieri Milan ovvjament kellhom sistema tattika tipika ta' Allegri. Juventus min-naħa l-oħra ddiżappuntaw bil-kbir jiena b'responsabbiltà ħanejt li jekk Tudor jibqa' jilgħab dis-sistema l-Juventus jistgħu jinsew li s-season li ġej jilagħbu fiċ-Champions League. U qed ngħidha ġifieri b'responsabbiltà però qed inkun realistiku ħafna għax ma nistax nifhem kif dal-coach li ovvjament huwa ex-player ta' ċertu livell, il-coach bosta timijiet għadu mhux qed jirrealizza li s-sistema li ddaħħal ġo moħħu mhix qed trendi u għandu bżonn bidla radikali fil-pjan tattiku tiegħu. Jiena naħseb li overall Milan kienu aktar dixxiplinat tattikament. Alright, kien għandak iċ-ċans ta' Gatti li kieku Manjan ma mhux dak is-sejf straordinarju, kieku l-logħba kienet tieħu xejn differenti, ovvjament imbagħad kien hemm l-episodju tal-penalty li hemmhekk il-bambin ħabna bil-kbir. Però naħseb li tattikament il-Milan kienu aħjar. Però naħseb riżultat ta' draw wieħed ġust għal dak li għamlu ż-żewġ timijiet li kienet logħba verament boring u ħafna mimli ħafna żbalji. U wara l-logħba li rajna Juventus Inter mbagħad kellna totalment l-oppost bil-logħba tal-bieraħ. Nsellem lek Antonello, nsellem l-ħabib tagħna Roberto wkoll. Lejn bażikament ma tantx għandi xi ngħid xi nżid ħlief, però naħseb il-bieraħ wara l-logħba smajt ċertu kummenti kieku ma fallix Pulisic irbaħna, kieku klajna l-ewwel u onestament naħseb Milan kienu l-iktar tim li tilef mill-konfront tal-bieraħ għax brebħa kienu jitilgħu l-ewwel. Però issa kien però l-xuwija l-iktar ħaġa li ddeżappuntatni jien mhux il-penalti ta' Pulisic għax idu niftakru li anka fl-aqwa tiegħu Baġġo forsi Roberto anke inti tiftakru fil-94 falla l-penalti, ġifieri Pulisic skurja diversi penalti, kull ma fallak naħseb mis-sess barkemm mal-Milan it-tielet wieħed da li falla, ġifieri daw affarijiet li jiġu ġifieri. Jiena naħseb l-iktar episodju li ddeżappuntani iċ-ċans li kellu lejgħu b'xi ftit ħin wara l-penalti li jfallilek ballun bħal dak letteralment waħdu quddiem il-lasta. U Allegri qala għalkemm il-ġimgħa l-oħra qiegħdna qal Conte li palla żejjed fuq De Bruyne li braħu kollha Allegri fl-istess konferenza ma mistux qal li players ta' livell ta' lejgħu jistgħu jfallu dawk ma jistgħux ifallu dawk iċ-ċansi, ġifieri dak kumment li kieku jien ma kontx ngħidu fl-apert minkejja li għandu raġun. Però laqatna ħafna wkoll il-kumment ta' Rabiot għal stajna rbaħna u naħseb apparti dak is-sejf li ġab Mike Maignan u naħseb il-fatt li żelaq ukoll Jonathan David fl-ewwel taqsima nemmen li Milan kreaw ħafna iktar chances minn Juventus, ġifieri u Rabiot qal waħda. Qal stajna rbaħna u naħseb ħaġa oħra li qal illi bħala tim ma milniex biżżejjed. Naħseb jiena ġifieri dak huwa kumment illi wieħed irid jorbot fuqu. Mela, għajimtu diġà diversi punti li ħan iddiskutu matul din il-logħba, biss Roberto, Jonathan David, kif tiġġudika r-ritorn tiegħu fost it-titolari u ħanibdew minn hawn. Kif tiġġudika r-ritorn tiegħu fost it-titolari l-logħba tal-bieraħ? Jiena ħanajdlek, jien nisma' ħafna kritika lejn Jonathan David, però mhix fair għalfejn dal-plejer b'dis-sistema ma jistax irendi, għodu nnutaw. Mhux hu biss, la open da. Ħadd mu jrendi mill-strikers għalfejn is-sistema mhix qed tiffunzjona. Kif jista' jkun striker ikun tajjeb hekk da ma jingħatax blalen x'jista' jiskurja. Tgħidli ma żela, tiżlok wara tista' ssirlu diku, hija xi ħaġa normali. Alright, ħajqogħdu għax fallak iċ-ċans mal-Villareal. Visibilju rajna players ifallu ċansijiet hekk, jiġifieri il-problema mhux David, il-problema sistema u kif qed jilagħbu. Il-Juventus jekk tanalizza ħanibda mill-ewwel kunċett għax naħseb da ftit jitkellmu fuqu huwa importantissimu. Mela l-Juventus qed jilagħbu bit-3-4-2-1 li għal min jifhem ftit fil-futbol hija l-iktar sistema offensiva
stelab biha, plus li hija l-iktar sistema li biha taħli enerġija. Għax ovvjament għandek iktar ftuħ, tirkupra iktar area ta' pitch, eccetera, eccetera. Issa, il-Juventus bħalma tafu ħadu sehem fil-Club World Championship. Allura ma kellhomx ħin biżżejjed bħal Napoli u bħal Milan biex jagħmlu pre-season kif jagħmlu mod normali. Mel dik diġà hija drawback, però Tudor minkejja li qed jara t-tim kellek il-Turan pereżempju qas jiflaħ jimxi. Yildiz wara sija jkun meħlub. Jibqa' jinsisti li jilgħab dis-sistema. Rajt, it-tieni ħaġa biex tilgħab dis-sistema jrid ikollok midfield b'saħħtu. Jekk tara l-midfield tal-Milan, ħdej tal-Juventus. Qas jibda tal-Juventus? Rajt, mhix sorpriża li Allegri qed jilgħab bil-3-5-2 għax għandu midfield b'saħħtu. Il-Juventus il-bieraħ tara Locatelli li b'kull rispett jiġifieri dak li jaf itih. Jien għal daqshekk nammirah. U McKennie li b'żbalji passes ta' 5 metri tihom ħżiena, kif tista' tilgħab dik is-sistema? Oħra. Kemm il-gowl il-Juventus skurjaw mill-midfielders pereżempju? Rari. Right. Dawn huma kollha affarijiet. Ma tistax imbagħad inti tippunta subajk lej plejer wieħed għax huwa l-striker. Jiġifieri Roberto, il-vot 5 li tagħtu l-Gazzetta dello Sport ma taqbilx miegħu inti. Ħanejlek, jiena kieku ntih 6. Rajt għax f'ċertu momenti jinżel, iwaqqa l-ballun, jagħmel 1-2s ma' sħabu, kien fil-pożizzjoni adattata għal dak il-cross ta' Kalulu li mbagħad jiġifieri bħala positioning kien tajjeb, bħalissa tkun ftit sfortunat ukoll. Rajt, però inti striker tittimgħu biex irrendilek. Jista' jkollok il-Van Basten jew il-Haaland. U jekk ma titimgħux mhux ħajskurja da mhux ħajqbad ballu minn nofs il-ground. Kull darba li jaqbad il-ballun jidribilja l-tim ieħor kollu jiskurja. Dawn huma affarijiet li il-Juventus Antonello biex jiskurjaw jittamaw li jivvintaw xi ħaġa u konsejsaw jew Yildiz. U tinnota l-sistema tal-Juventus x'inhi. Ballun lil daw it-tnejn u jippruvaw jidribiljaw u joħolqu xi ħaġa. L-bqija la hemm inserimenti, la hemm change of position, la tara pereżempju ikun hemm bidla pereżempju minn striker imullek mal-linja u tal-linja jidħollok fin-nofs. Dawn l-affarijiet ma interchanging ma jeżistux. Ġast għandek żewġ players fil-fatt x'inqala Yildiz u l-konsejsaw il-bieraħ li ma sax nifhimha b'kull rispett jiġifieri. Laqas ħolqu ċans wieħed il-Juventus imbagħad. Laqas ħolqu ċans wieħed. Infatti, qed naqra wkoll il-kumment li tat il-Gazzetta Roberto fuq Jonathan David huwa qed naqleb mit-Taljan għall-Ingliż jiena. Jiżlu fl-iktar mument sabiħ u l-asta marret il-bot. Ħera ċans hekk il-ballun tal-wħeb xejn. U speċi bdittejt ukoll li għamel logħba anonima. Jiena ma nitfax it-tort kollu fuqu, orajt forsi fil-preżent għaddej minn forma ħażina, ma kun rispett ukoll Antonello. Inti ma tistax plejer illum tilagħbu, l-għada laqqas tilagħbu sekonda, u mbagħad iddaħħlu l-aħħar 5 minuti, u mbagħad terġa' tiddieħ mill-bidu. M'hemmx kontinwazzjoni. B'kull rispett, m'hemmx kontinwazzjoni. U jekk Tudor li jien għandi rispett leh, ġifieri xi nassal l-oħra jien kont qed jekk ikeċċu l-Tiago Motta misshom iġibu lilu imma sal-aħħar tal-istaġun. Mhux jibdew l-istaġun bih. Rajt, coach li jkun coach tajjeb huwa dak li jaraf x'inhija l-aħjar sistema li jilgħab biex jieħu l-iktar mill-plejers li għandu fit-tim tiegħu. Tudor, tieni ċans Joseph. Domanda, alright. Tudor iffissat fuq it-3-4-2-1 u floku jaddatta s-sistema skont il-plejers li għandu fl-iskwadra qed jippretendi li l-plejers li għandu jaddattaw għas-sistema li għandu ġo moħħu.
li dik mhijiex tajba. Kieku Conte fi 2012 irraġuna b'dal mod, kieku Pirlo xahar kien jagħmel mal-Juventus u kien jitlaq. Għax bil-4-4 Pirlo ma kienx ħajlab. Imma Conte kien kapaċi jibdel il-formation biex jieħu l-aħjar mill-players li kellu. Ħansemmilkom punt ieħor u ħalli fidejk Joseph. Mela il-Milan għandhom il-Modric. Kulħadd jaf Modric huwa ġenju bil-ballun saħ. Isek għandek Pirlo ieħor. Ġieli l-bieraħ rajtu f'xi mument tal-logħba Modric jiġi markat 1-to-1? Le. Ħallih liberu li jagħmel il-lostra jrid u fil-fatt iċ-ċansijiet minn saħ ġew ġiex passes minn tiegħu. Ħanfakkarkom. Malta, Italja, ġota qali. Andre Xkembri Gedin kien taħ l-inkargu jimmarkamentu men il-Pirlo. Jekk issibu il-biografi ta' Pirlo, Pirlo kien qal dak kien l-iktar plejer li għamilli ħajti diffiċli fil-karriera kollha tiegħi. Ma tanix nifs immiss il-ballun. U plejers bħal daw hekk tittamillhom mhux tħallih liberu u jagħmel li jrid f'nofs il-ground. Biex tara kemm intelligenti Igor Tudor tattikament. Ġeja xi kruċċjata kontra l-coach milli jidher Joseph. Le, Ton, jien ħanejdlek jiena taf kif nitkellem, jiena mhux mal-Juventus. Jien dis-sena nara l-affarijiet qar milli kienu s-sena l taħt Motta. Qar. Addirittura. Naħseb qed tasaġġa naqaberta hawnhekk. Naħseb jien ma nafx. Mintom xaqsek il-bot. Minix nesaġera ħanejdlek taħt Motta beda tajjeb, Motta fotta kollox, rajt, bil-man management tiegħu, għax tattikament konna ħafna iktar organizzati milli aħna llum. Rajt, Motta fotta kollox bil-man ma mhux noqgħod fuq Motta issa, dak għadda. Imma jiena qed ngħidilkom, anke taqraw, jiena ma jinħadd ta' ġifieri, jiena mill-esperjenza u min-knowledge tiegħi nitkellem, imma taqra bħal Pedula, pereżempju, ġurnalist li għandu rispett kbir ma' kulħadd, tad-diskors qed jgħid, jiena narahom il-videos tiegħu. Rajt, ma konfużjoni fil-Juventus, konfużjoni. Rajt, ma anke di pereżempju mela Kostic. Laqqas kważi lab minuta tal-istaġun idaħħal lilu l-bieraħ u João Mario ħallih bil-qiegħda. Mal-Villarreal l-istess. Flob daħħal il-Kostic għax naqa' tefal Kalulu fuq ix-xalluk kontra saqaħ meta dajbati kontra saqaħ. Rajt biex daħħal ir-Rugani meta dak inqagħdu qatt ma lab. Ma dawla huma bidliet li ma jagħmlu sens b'kull rispett. Ma konfużjoni dik li hemm, konfużjoni. U jiena ħanejdilkom, mhux biex neżaġera, però jibqa' miexi hekk kif jgħidu t-Taljani, il-panettoni ma jiklux. Iktibha. Inżommuha u mbagħad naraw iżjed il-qudiem. Mela Joseph ħanaqbdu naqra għax għandna wkoll xi messaġġi li rigwardaw it-tim tiegħek, imma ma nistax ma nitkellimx fuq il-penalty mitluf ta' Christian Pulisic u l-implementazzjoni li dan l-episodju kellu fuq l-andament tal-logħba. Ħanisma' tiegħek l-ewwel. Però Antonello, qabel ma wieġbek fuq di għandna kumment ta' Klow mal-Brinkat. Fil-fatt kont se naqrah. Nitkellmu fuq Pulisic l-ewwel, u mbagħad inkomplu fuq qed jgħidilna Klomar li minnhom nixtieq insellem. Mela, ismani waħda, mela, il-penalti ta' Pulisic. Pulisic huwa naħseb wieħed mill-aqwa penalty takers li hemm fl-Italja, ħalli ma ngħidx fid-dinja, u l-bieraħ ovvjament ħadd ma stenna li ħajfalli dak il-penalti. U ma tgħidx tafaw ġolla staw dak ukoll għamel xogħol u laqaħħulu, tafaw naħseb ħasbu li fl-Italja għaddej iż-żmien tal-kaċċa. Fejtef għax ovvjament tafaw flori li ħadd ma stennija. Però ejja ninsew naqa' dak l-episodju għalissa. U affettu, nemmen li kieku skurjena nemmen li Milan kienu jieħdu l-kontroll tal-partita fid-dejjem għax kif qal Roberto speċjalment fin-nofs, Juventus qed innaqqa batut nemmen li Milan qegħdin naħseb mod aħjar nemmen li Milan kienu jkollhom ċans li jieħdu 3 punti kieku il-ballun mar fix-xibka, però kieku waqgħu kiser siequ. Però apparti minn hekk, semmejna Roberto tkellem naqa' fuq Jonathan David li huwa attakkant. Ħanitkellem fuq attakkanti ieħor tal-Milan il-Birħa Allegri għamel żball. X'għamel? Beda il-Jimenez. Issa, ħannarawna jiena kieku onestament il-bieraħ kont nibda l-inkuku.
Jiena, ħanejlek il-għala mela Jimenez trajna minn da season miegħu. Jiġu għanu għamma l-gowler daqqa jitfaw barra, daqqa jitfaw fil-oli, daqqa ma jkunx on time. Emmek qed jurik illi Jimenez mhux jiet 100% waqt il-logħba, sta kull ma gowet fil-Koppa Talja dan, beda kull logħba. U għet tuħbla, issa għara, tibdaħra baħ il-penalti. Ta' xut u laqaħulu ta' jeb Di Gregor, għax naħseb il-biraħ Di Gregor instrumentali. Però, l-affarijiet qed juru illi mhux jagħtem bħala attakkant. U anka di il-bieraħ kieku jiena kont nibda l-Nkunku, ma konx nibda l-Jimenez. Għawek ma naqbilx miegħek ġus. Il-bieraħ Jimenez kien wieħed mill-aħjar fl-ewwel ħaf tal-Milan. Ma naqbilx Imma x'għamel Bert imma. Għamel ħafna dirty work. Iwa, għamel id-dirty work, imma għarrajt li għamenu ta' zom, ħaniftehmu. Fid-dirty work li jinżel u jirbaħ il-blar, nsemmek jidher li mhux kien Inkunku. Però il-punt li xtrab fil-Milan biex jiskurja da mhux isibla Bert. Inkunku mhuwiex prima punta. Jekk jilab il-Inkunku mhux ħejlab il-Pulisic. Either or. Ma sax tilabhom it-tnej. Għax daw mezza punta tnej li huma. Rajt, Jimenez huwa striker tal-kaxxa. U l-bieraħ għamel ħafna dirty work, ma naqbilx miegħek. Il-bieraħ kien tajjeb Jimenez, anke dik id-daqqa ta' ras għandna ma skurjax. Rajt, kemm il-ballun ġef saqaħ Jimenez? Ġi wieħed Jiena ngħidlek li kieku ġew il-blali li ġew il-Lea u l-Jimenez, il-bieraħ kien jirabaħkom. Rajt. Le, fuq hekk ġifieri għandek x'qed jien iktar ma disappunt iċ-ċans li falla Lew. Jiġifieri jiena iktar x'ismu, pereżempju tistenna aktar minn Rabiot minn Fofana pereżempju, inserimenti minn nofs. Rabiot kien naqamet fil-bieraħ għax ovvjament kien jilgħab kontra l-ex-team tiegħu, pressure, bla bla bla. Imma jiena naħseb li anka il-bieraħ intom batejtu mill-linji. Salamakers ma kienx il-plejer tas-soltu. L-bieraħ bil-kemm tiegħek anzi għax kont ħansemmih fil-fatt. U żgħir tax-xelluk ovvjament għadu żgħir. Bartezagi. M'għandix dik l-esperjenza biex jiddefendi tajjeb. Tantu hekk kont ħansemmi li waħda mir-raġunijiet fejn minnhom jekk tara sew Bert il-Milan kienu mifxulin ftit fid-difiża l-bieraħ. First of all kien hemm Estupinjan. Estupinjan li kien sospiż. Alright, granted. Dik ukoll tefet naqa' pressure fuq id-difiża għax ovvjament għandek il-Bartezagi li tġixlu bitlilab Napoli u Juventus, ġifieri. Jiena sejna ġejdilkom jiena ma jiena ħadd, imma kieku jiena flok Allegri. Flok Estupinjan, mhux il-dażżar kont nilab ir-Rabiot. U ndaħħal il-Loftus-Cheek fin-nofs. Rabiot mal-linja jilagħbu ma' tim nazzjonali Franċiż. Deschamps ġie jilagħbu left-back. Jien kieku lidu nilab ma' Xelluk għax għandu l-ġirja, għandu l-personalità, għandu l-fiżik. Rajt, kieku ideali jkun għal dik il-pożizzjoni. Fil-fatt l-ewwel ħaf Allegri tefgħu ħafna mal-linja biex jipprova jiftaħ id-difiża tal-Juventus. Rajt, ġifieri, però ngħidlek jiena Jimenez Mira ma nħobbx nikkritika da, ma naħseb li huwa player overrated. Fimt, meta xtraħ f'Jannar il-Milan ishom ħaddu xi striker li da ħajjeskurja xi 30 gow kull staġun li mhux il-każ. Jien naħseb li huwa overrated bħala player. Ħarejlek waħda Bert, il-fatt huwa li anke Jimenez u anke Jonathan David daw kienu jilagħbu fil-lig Olandiż u l-lig Franċiż. Jiġifieri Jonathan David fil-lig Franċiż kien stilla. Issa qabli jiġi s-sena d-dieħla jew jiġi mdaw ftit ġimgħa toħra u jibda jiskurja bla d-dox ta' ġifieri. Isma'ni, ħanejlek ħaġa. Number one, l-istorja tal-limna li player li ġej mill-lig Franċiż mal-Juventus dejjem ibati l-ewwel 4 xhur. Każ tipiku kienu tnejn, Platini u Zidane. Daw sa Jannar it-tnejn li huma bdew jgħidu daw l-istess players li konna naraw jilagħbu fil-lig Franċiż sakemm jissitiljaw. Alright? Issa qar minn hekk daw forsi ġew ma' timijiet li kienu top dak iż-żmien. Il-Juventus taħt Trapattoni u l-Juventus taħt Lippi. Allura huma kienu l-problema biex jissetiljaw u jidraw il-logħba Taljana. Da David, ejja ġotin. Konfużjoni totali. Alright, flok jilab striker tal-kaxxa, spiċċa aktar jilab kif jgħidu Taljani disponda. Iktar iwaqqa l-ballun il-sħabu milli jipprova jattakka. Alright, di hija problema akbar.
U għalhekk semmejt Tudor jekk mhux ħajdaħħal rasu sew u jinduna jrealizza li d-sistema mhu ħajasal imkien irrattab rasu għax bħalissa għandu rasu jibsa. Ma tistax inti għax għandek dis-sistema jabku rispetta. Għax jien anke pereżempju fil-gruppi tal-Juventus u tas-Supporters Club ta' Malta ġieli nikkummenta u jibdew jgħidulek inti ħad titkellem da studja l-coach, studja l-coach, veru studja l-coach. Tajjeb, proset. Imma allura studja l-coach da sistema waħda biss jaf jilab. Għax jiena qatt ma rajtu jbiddel is-sistema fil-logħba Tudor il-bieraħ biddilha ftit qaleb 3-5-2 x'indaħħal il-Vlahovic u l-Openda biex jipprova jsaħħaħ in-nofs. Rajt, ma inti coach tajjeb jien bħal Allegri pereżempju, jibdilek bil-4-2-3-1, jaqliblek bi-3-5-2 fil-logħba skont l-eżiġenza. Hemmhekk turi kemm hu coach tajjeb. Rajt, ma tistax inti it-team from minute 1 sa minute 98 jibqa' jilgħab l-istess sistema. U anke pereżempju it-tempo tal-logħba. Isek qed tara b'kull rispett logħba tal-lig Malti. Walking football. Kif tista' mela inti b'dak ir-ritmu ħatoħloq xi ħaġa perikoluża? Ma tistax. Rajt, kienet logħba sabiħa Juventus Inter. Ballunti lawn nieżel ċansijiet bla doċċ għax kienet high tempo. Imma l-bieraħ iż-żewġ timijiet ġifieri mhux Juventus biss, walking football dew jilagħbu. Rajt. Hemm problema. Jiena bħala supporter Juventin inħossni over disappointed għax jien stennejt li da Tudor għall-inqas huwa bniedem kapaċi li jirrealizza li jisma' jien dis-sistema mhux qed trendili, għandi bżonn inbiddel. Irid jagħmel eżami tal-kuxjenza. Mela, għandna xi messaġġi wkoll x'naqraw, infakrulkom li qegħdin live għal kull min jixtieq jgħid tiegħu matul dal-programm. Prova Brinkat, għara fuq il-logħba tal-bieraħ li nista' ngħid huwa dra ġust. Il-Milan ma kienux ħżiena għalkemm kienet logħba medjokri. Fuq Leao, meta dan il-plejer, meta ħajkber? Plejer ta' potenzjali ma jikber qatt. Ma jagħmlux id-differenza fejn is-supporters tal-Milan ilhom jistennew. Biss biex ngħid ħaġa oħra, Bartesacchi ma labx ħażin. Joseph. Mela l-ewwel nett fuq il-komment ta' Bartesacchi minkejja li qed għandu ma naqbilx miegħu. Però naħseb il-ħabib tagħna Klomar naħseb illi ma jsegwix ċertu lob tal-Milan mela l-ewwel nett Leao għadu kemm dieħel minn 3 ġimgħat inġeri u ovvjament bħalissa għalhekk mhux jagħmel mhux ikun Leao li konna naraw qabel. Però kien hemm mumenti fis-snin ta' qabel fejn għamel id-differenza. Jien insemmilek episodju ta' meta is-sena l-oħra dawwarna riżultat fis-Super Cup ta' meta s-sena l-oħra lab ċertu lobbijiet sentejn kontra PSG li kienu l-man of the match u kien ġifieri kien hemm fil-passat għamel differenza. Issa jekk tgħidli li forsi s'issa għadna ma rajniex il-Leao ta' snin ta' qabel jew forsi il-Leao ta' sena meta ħadna l-lig, ngħid li għandu punt. Però li qal il-plejer ma jikber qatt hemmhekk naħseb jgħid ikun naqabajs kontra Leao, x'naħseb jien, ma ngħidlek. Mela, John McKay, int bis-serjetà tikkritika lil Jimenez meta l-bieraħ kien wieħed mill-aħjar players, inkunku kulħadd ikkritikah u inti tridu jibda. Mela, l-ewwel nett insellem il-ħabib tiegħi John McKay u kellu għeluq snin u l-ġimgħa l-oħra nerġa' nawguralhom minn hawnhekk. Mela, l-ewwel nett jiena mhux qed niġġudika l-Jimenez sempliċement fuq logħba tal-bieraħ biss, però fuq ċansijiet li falla tul daw is-sitt logħbiet. U t-tieni ħaġa meta beda inkuku kontra Lecce fil-Koppa Talja, vera forsi kontra Lecce tinżajr, però Skurja laqat il-lasta u għamel diversi azzjonijiet, ġifieri jiena minkejja li vera kontra Lecce naħseb nerġa' intih ċans illi jerġa' jibdih. Fil-fatt, Jimenez ġie vot moti mill-Gazzetta dello Sport, il-vot 6.5. Taqbel miegħu? Naħseb illi għall-prestazzjoni u kif qal tajjeb Roberto rigward id-dirty work li għamel il-bieraħ nemmen illi huwa ħaqqu dak il-punt. U l-vot 5 li taw lil-Leao? Ifhimni Antonello kif qed ngħid issa kif qed iwieġeb il-Klomar il-Leao bħalissa li għadu l-kemm dieħel minn 3 ġimgħat inġeri u kull ma daħal nofsija kontra n-Napli u nofsija kontra l-Juventus. Ma tistax qisu tiġġudikah, però il-bieraħ naħseb fuq iċ-ċans li falla, dak iċ-ċans li falla li
kif qal tajpallek ma tistennex li jfalla ċerti hekk, naħseb illi huwa kien ħaqqu dak il-grad. Iżjed messaġġi, Mark Schembri jaqbel kompletament ma' Roberto De Brigat u uża l-kelma rebus. Matthew Mamo jgħidilna jekk Tudor jibqa' jwebbes rasu ma jdumx hemmhekk 4-3-3 jew 4-2-3 b'wieħed nemmen li jiffitja aħjar għal plejers li hemm. Plus li l-Kalulu erdu bħala wingback. Qabel 100% ma' Matthew. Jina inni ngħidha l-Juventus bil-4-2-3-1 idu jilagħbu. U Yildiz ma tistax tħallih il-bot mill-lasta. Yildiz biex ikun effettiv irid ikun viċin il-lasta u viċin il-kaxxa avversarja. Il-bija jekk ħajqod jitfgħu mal-linja ħajreġa' jagħmel l-istess żball li jagħmel mod tas-sena l-oħra. Jiġifieri m'hemmx option oħra. Dawk dik hija l-sistema Turam u Locatelli quddiem id-difiża Konsejsaw, u mbagħad in-naħa l-oħra jew jilgħab il-Zegrova, jew jilgħab il-Lopenda, għandu biex jilgħab m'hemm skużi, għandu forward line. Fl-opinjoni tiegħi wieħed mill-aħjar li hemm fis-Serje A. U mhux qed jiżaħsew. Dik il-problema. Mela, nagħtu ħarsa bl-għajnuna tal-grafika lejn il-klassifika attwali tas-Serje A. U ta' min jara li l-Milan qiegħda tielet bi 13 punt, Juventus taqsam ir-raba ma' Inter bi 12 punt, u l-mexxejja huma Napoli u Roma bi 15. Li se nsaqsikom issa huwa kif dan id-draw ser jaffettwa s-sitwazzjoni attwali fis-Serje A. Joseph, tibda intu ma tkompli Roberto. Mela, onestament naħseb ovvjament Milan kif bilna u għedna seto il-bieraħ ukoll żammew il-puntin daqs ma' Napli u anke Roma, però ovvjament il-logħba ġiet kif ġiet. Da draw ovvjament issa għandna l-waqfa tan-nazzjonali ġifieri speċjalment Allegri wkoll ħajrrifletti x'jista' ikun hemm aħjar issa jmissna kontra Fiorentina kif nitlu lura minn 15 oħra li s'issa għaddejjin minn mument negattiv ferta però għal Milan ġilli kienu il-bogey team jiena nemmen illi ix-xogħol naħseb tajjeb li sar fis-sajf qed ikompli juri nittama illi il-ġiex logħbiet li ġejjin Fiorentina u Pisa nġibu 6 punti biex inkomplu ġlieda biex forsi fl-aħħar issir il-ħolma realtà tat-tieni stilla. Roberto? Jiena naħseb li l-kampjonat ħajkun miġġieled bej 2-3 timijiet, jiġifieri s-sena l-oħra tilkom minn Jannar l-hemm nieħdu idea, però naħseb iktar ma jgħaddu l-ħin iktar qed nirrealizzaw kif ħajkun l-andament. Jiena naħseb li forsi nista' ma nakraħ, però ħanaqta' barra n-Napli ta' Conte. U ħanaqta'hom barra għax diġà beda jidher ċertu xuquq. Il-kummenti li qed jgħaddi, anke l-kummenti li għadda l-bieraħ wara l-logħba diġà jitfgħu sħab iswed fuq il-Vesuvju u ma naħsibx li din is-sena Napoli ħajbqgħu hemmhekk sal-aħħar, diġà mixquq nerġa' ngħid. Jiena li qed nara Milan, Inter u Roma, dawk it-tlieta. Issa Roma ovvjament ittara kemm ħajbqgħu konsistenti ħabba l-Ewropa u dal-affarijiet, però s'issa Gasparini kellu bidu pożittiv. Interessanti ħafna dan il-kumment, Roberto. Mela, grazzi Roberto u grazzi Joseph tal-kummenti tagħkom għall-programm tal-lum. Grazzi kbira wkoll tmur l-sponsors tagħna li qegħdin taraw ukoll f'din il-grafika ta' hawnhekk inħeġġitkom biex tużaw ukoll il-servizzi tal-sponsors tagħna għaliex indirettament tkun qegħdin tgħinu l-Kamra Sportiva tkompli ittella diversi kontenut ta' interess. Infakkarkom ukoll li daqsi oħra dan il-programm ikun disponibbli fuq il-YouTube channel tagħna għal daqstant tinsewx titlu hemm taf subscribe ħalli ma titilfu xejn mill-kontenut Antonello. Noħorġu kuljum, Joseph se jkollna nagħlqu. Infakkarkom ukoll illi minkejja l-waqfa tan-Nazzjonal botta u risposta l-ġimgħa d-dieħla ser ikompli. Ser nkunu qegħdin nitkellmu ftit fuq Formula 1, nagħtu ħarsa lejn is-sitwazzjoni attwali fil-kampjonat tal-Formula 1, Joseph infakkar ukoll li l-bieraħ il-McLaren irbaħna l-kampjonat. Awguralek u tibdi, la.
laqbad ta' fuq hekk kien ġifieri komplet meretat meta għandna biċċa xogħol tajba kien ħaqhom bażikament li jerbħu tilu tal-kostrutturi. Però Heads down. il-ħsib tiegħi huwa li nhar it-tnejn ma niffukawx fuq il-kampjonat tal-McLaren ma kumbat nitkellmu fl-aħħar tal-istaġun għaliex hemm diversi kwaltem interessanti fosthom. Le, mhux se ngħidilkom xejn, il-ġimgħa d-dieħla fid-disa inaqdu magħna u tkunu tafu hemmhekk x'ser niddiskutu matul dan il-programm ta' botta u risposta apposta fuq il-Formula 1. Ovvjament, it-tim tal-futbol tal-Kamra Sportiva jidħol lura għal kompleto 15 oħra fejn se niddiskutu żgur il-partitissima bejn Liverpool u Manchester United u considering il-diversi lob interessanti li fis-serje fosthom Roma Inter nitkellmu wkoll fuq dawk it-tip ta' konfronti. Għalissa nifqu hawnhekk infakkarkom illi matul din il-ġimgħa wkoll se nkunu qegħdin nagħtu ħarsa estensiva lejn il-Grand Prix dinji tad-darts li beda illum ġewwa Leicester għaldaqstant seguna ser ikollna wkoll xi interventi nhar il-ħamis fuq il-logħba Malta Olanda mingħand Roberto li ser ikun qiegħed jieħu ħsieb ikopri din il-logħba mill-Istedju Nazzjonali wkoll. Sakemm nerġgħu niltaqgħu bħallum ġimgħa jien Antonello Bello ma tfadali xejn ngħidilkom li grazzi tal-li naqgħodtu magħna il-lejla tajjeb u ħudu ħsieb.